Pier Baldacchino, raġel ta' 36 sena, nħataf minn grupp ta' nies mhux magħrufa fi Tripli 2 wara nofsinhar. Baldacchino, missier ta' żewġ tfal li huwa miż-Żejtun iżda joqgħod Marsaxlok, huwa direttur maniġerjali tal-Isptar St. James fl-istess belt. Fi stqarrija l-Gvern Malti qal li huwa kien infurmat bil-ħtif tard it-tnejn filgħaxija. Żied li wara li waslu l-verifiki, il-Gvern beda b'kuntatt mal-awtoritajiet Libjani filwaqt li ġew infurmati l-qraba ta' Baldacchino. Filwaqt li appella l-kawtela minn kulħadd biex il-każ jissolva bl-aħjar mod, il-Gvern fakkar li l-parir tiegħu jibqa' dak kontra l-ivvjaġġar lejn il-Libja. Sa dan it-tant One News huwa infurmat li apparti li l-awtoritajiet Maltin jinsabu f'kuntatti biex jinħeles il-Malti fil-Libja, id-diretturi tal-Isptar St. James ukoll jinsabu għaddejjin b'ħidma li żjed informazzjoni dwar fejn jinsab Baldacchino. Nifhmu li permezz tal-operazzjonijiet ġewwa l-Libja, l-isptar imsemmi għandu numru ta' kuntatti li jistgħu jgħinu lill Gvern Malti jitratta dan il-każ b'mod aktar effettiv mal-awtoritajiet Libjani. Kuntattjat mill-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Kap Eżekuttiv ta' St. James Hospital, Jean-Claude Muscat, sostna li bħalissa mhux f'pożizzjoni li jagħti xi tip ta' reazzjoni dwar il-ħtif tal-ħaddiem tal-isptar. Intant kienu bosta dawk li għaddhom messaġġi ta' tama u kuraġġ biex Baldacchino jiġi Malta qawwi u sħiħ. Baldacchino huwa t-tielet persuna Maltija li nħatfet fil-Libja. F'Lulju tas-sena l-oħra Martin Gallia kien inħataf għal 11-il jum minn grupp ta' militanti. Filwaqt li f'Ottubru ta' din is-sena, Noel Xiberras, direttur ta' kumpanija li tamministra l-parkeġġi, inħataf għal 47 ġurnata.